Fl-aħħar 3 xhur tas-sena l-oħra l-inċidenti tat-traffiku żdiedu b'1.4% mill-istess perjodu tal-2016, iżda l-fatalitajiet tul is-sena kollha naqsu. Dawn iċ-ċifri ħarġu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO meta analizza l-inċidenti tat-traffiku bejn Ottubru u Diċembru tas-sena l-oħra. F'dan il-perjodu kien hemm 3450 inċident minn żgħar sa kbar. Madankollu fl-2017 kollha kien hemm 19 il-mewt b'inċidenti ta' traffiku, jiġifieri 4 anqas mis-sena ta' qabel. Bejn Ottubru u Diċembru tilfu ħajjithom sewwieq ta' mutur u persuna li kienet mixja fit-triq. B'kollox l-istess perjodu ra żieda ta' 8.3% fl-inċidenti mill-perjodu tas-sena ta' qabel f'dak li għandu x'jaqsam ma' inċidenti li fihom weġġa' xi ħadd. L-istatistika turi li 64% tal-inċidenti kienu jinvolvu il-karozzi, 25% il-muturi u 6% vetturi tal-ġar tal-merkanzija. Id-Distrett tat Tramuntana tal-Port il-Kbir huwa l-aktar li saru inċidenti fih, kważi 15,000, bl-aktar lokalità li rat inċidenti kienet Birkirkara, segwita minn Ħalqormi. Il-Ħadd kienet l-aktar ġurnata li fiha seħħew inċidenti li kkaġunaw ġrieħi.